Bejn l-24 u s-26 ta' Marzu tal-2022 se tittella t-tieni edizzjoni tal-festival glorjuż Mużika Mużika. Il-festival ġibet lajn ta' aktar minn 300,000 spettatur tul din is-sena li fosthom kienu wkoll spettaturi internazzjonali b'mod speċjali mill-Istati Uniti, Renju Unit u l-Awstralja. Is-sottomissjonijiet online se jiftħu fis-sbatax ta' Lulju u dawk li jixtiequ jdaħlu sottomissjoni b'mod fiżiku jistgħu jagħmlu dan bejn it-tlettax u 15 ta' Ottubru li ġej. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li l-festival qed jevolvi ruħu u apparti spettaklu ta' 3 ijiem ser ikun hemm programm televiżiv jakkumpanjah ġimgħat qabel l-ispettaklu. Iċ-chairperson tal-Festival Mużika Mużika Rejbu ġejja spjega wkoll li l-festival ħajati pjattaforma lil kantanti ġodda li ftit li xejn semmaw leħinhom. Dawn il-bidliet qegħdin nimmiraw ċertu affarijiet. L-ewwel nett illi Mużika Mużika ma jkunx biss festival imma ikun ukoll mixja lejn preparazzjoni ta' uċuħ ġodda. Bil-problemi li hawn tal-pandemija żidna wkoll l-ammont ta' premijiet biex waħda nħeġġu u tnejn ngħinu it-talent Malti kemm jista' jkun. Il-Ministru għall-Arti José Herrera irrimarka li l-poplu Malti wera biċ-ċar l-aċċa l-talent u festival ta' dan it-tip. Mużika Mużika ovvjament kienet inizjattiva li ħadna s-sena l-oħra u kien hemm konkurrenza aqwa milli prevedejna u kienna segwaċi wkoll tajba ħafna għaliex kienna anki segwaċi f'pajjiżi oħra, speċjalment fejn hemm id-diaspora Maltija. Għandna proġetti oħrajn intiżi biex nippromovu l-sin Malti fil-kultura. U innota kif il-Festival Mużika Mużika fil-waqt li attira talent kbir Malti irnexxielu jagħti pjattaforma u joħloq diversi impjiegi fis-settur artistiku. Il-premju għar-rebbieħ tal-festival huwa 20,000 euro, fil-waqt li dawk li jklassifikaw fit-tieni u fit-tielet post jieħdu 10,000 u 5,000 euro rispettivament. Dan fil-waqt li żewġ kanzunetti jistgħu jingħataw il-premji tal-aħjar kompożizzjoni u l-aħjar interpretazzjoni. Għal aktar tarif, wieħed jista' jżur mużikamużika.mt.